Id-Deputat Nazzjonalista Carola Collina se jkun qed jitressaq il-qorti jaffaċċja akkużi brabta ma' dak deskritt bħala ġiri responsabbli fejn ipprova jipperikola ħajjet pulizija mis-sezzjoni tal-muturi ta' traffiku. Ikkonferma dan Carola Collina stess fuq il-profil tiegħu fuq Facebook u saħaq li huwa innoċenti. Filmat li kien ixxandar fil-programm Pjazza wara kif Carol Collina kien ipprova jfixkel skorta ta' delegazzjoni ta' Ministru Barrani li kien f'pajjiżna. Fil-waqt li l-karozzi l-oħra warbu segwew l-ordnijiet tal-pulizija waqt li kienet isuq fi triq li tagħti lejn il-belt mhux biss daħal f'nofs il-karozzi tad-delegazzjoni imma Carola Collina saq meta d-dwal ta' traffiku kienu juru l-aħmar u ma tax ċans lin nies jaqsmu. Huwa saħansitra perikola ħajjet l-uffiċjal tal-pulizija li kien qed isuq il-mutur ta' traffiku. F'manuvra aktar perikoluża Carola Collina kważi waqqa l-pulizija li kien fuq il-mutur. Żewġ pulizija tal-muturi ta' traffiku deru wkoll li kelmu lil Carola Collina iżda der ma jagħtix kasom u jaħodha kontra tagħhom tant li ħareġ ixejjer jridu u jieħu tiegħu minn fuq. Sorsi qalu li wara dan il-każ Carola Collina kien mitkellem mill-pulizija imma nvoka privileġġ parlamentari. Minkejja dan il-pulizija investigat il-każ. Carola Collina qal li mhux se jibqa' kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja iżda xorta se jibqa' parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Fil-fatt ikkonfermat dan stqarrija tal-Partit Nazzjonalista hekk kif imkien ma qalet li Carola Collina se jkun qed jirriżenja mill-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. L-istqarrija spjegat li l-portafol ta' Collina se jkun qed jingħata lil Joe Ellis filwaqt li Robert Cutajar se jkun qed jieħodlu postu bħala segretarju tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista.